L-eks meċċej tal-Partit Laburista u l-Membru Parlamentari Ewropew Alfred Sant insista l-protesti kontra l-proġett ta' Ian Borg li se kunet art agrikola f'wahda mill-aktar zoni ammila ta' Malta fal-ormi u ma' protesti ġustifikati. al per permesta post fuq Facebook għall xar li għadda Ian Borg kien tal-parir biex qabel nġudikaw il-proġett tal-flyover tal-imriħel niflusew il-pjanti tal-proġett. stqar li war li ra il-pjan mu għet lebda valur fil-proġett tal-flyover li fl-jafu kunem kwa dan għal-promoturi tat torrijiet tal-imriħel. U għatenna la ma li din taf tkun il-raġuni kolla wara il-proposti tal-flyover li se numru ta' li ifħal ormi l-eksmexxej laburista li l-dawn it-talin wieħed jista' jgħinhom billi titjieb is-sitwazzjoni fil-mod kif iż-żona industrijali tal-Imriħel tiġi organizzata u mexija. Il-proġett tal-flyover il-ġdida fil-bypass tal imriħel se jwassal biex jittihdu aktar minn 20 tomna ta' raba' u se jqret l-attività tal-bidja fil-żona. Għal dan il-proġett infatti kienem numru ta' oġġezzjonijiet, mux bis mis-sidien ta' dell-art, izdaw kol minn numru ta' NGOs. Il-Konsill Lokali ta'ħal-ormi u kol oġġezzjoni għal dan il-proġett u għallim se li tittieħed din l-art. Il-Kunsill Lokali ta' ħal ormi għal it tal-bypass fl-imriħel u l-bini ta' flyover jaffi kollom effetti disastruzi.